Imnedija strateġija ġdida għas-saħħa mentali li se tkun implementata fuq l-10 snin li ġejjin u li għandha ħsieb li tagħti servizz, taħriġ u sapport kemm lill-pazjenti u lill-qraba iżda wkoll il-ħaddiema involuti fis-settur. Għall-aħħar snin kien hemm pressjoni kbira biex issir din l-istrateġija wara li s-settur tas-saħħa mentali tħalla rrieħu mill-Gvern. Monte Carmeli spiċċa post ikkundannat u ftit kien hemm investiment dirett f'dan il-qasam. Il-viżjoni ewlenija maqsuma fuq 4 fatturi li tiżdied il-promozzjoni, jinbidel il-mod kif jingħata s-servizz, il-pazjenti u familjari jingħataw is-sapport meħtieġ u jkun hemm innovazzjonijiet fis-servizz tal-fostering. Il-problemi li jkunu għadhom fi stadji bikrin se jkunu qed jingħataw importanza biex jindirizzawhom minnu fih ħalli jkunu evitati problemi ikbar il quddiem. Il-Gvern qed jgħid li din l-istrateġija se tkun qed tagħti servizz barra mill-isptar Mater Dei, propju fil-komunità f'faċilitajiet moderni biex tingħata l-aħjar kura possibbli. Fid-dokument li ressa il-Gvern għażel li jirrepeti l-weda li se jibni sptar ta' 120 sodda li jkun sostitut għal Monte Carmeli, weda li ilha tissemma żmien twil u li sissa għadu ma sar xejn dwarha. Waqt it-tnedija ngħid li huwa importanti li pajjiżna jkollu ambjent tajjeb u wieħed ikollu xogħol stabbli fost diversi fatturi oħra biex wieħed jassigura u jevita problemi fis-saħħa mentali. Fil-fatt, il-qerda tal-ambjent urbani, inkluż it-tqaċċid tas-siġar, żgur li ftit qed jgħinu biex jintlaħqu dawn l-għanijiet. Preżenti għat-tnedija kien hemm il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-saħħa Stephen Spiteri fost diversi professjonisti oħra fuq is-suġġett. Intant fl-aħħar stħarriġ li sar jidher li n-nisa jisofru iktar mill-irġiel fejn tidħol id-depressjoni u l-ansjetà. Fejn jitlu persuni ta' bejn il-55 u l-64 sena, ir-rata f'pajjiżna ta' nies bi problemi ta' saħħa mentali hija ogħla mill-bqija tal-Unjoni Ewropea. Apparti minn hekk l-ammont ta' studenti u adolescenti Maltin li qed isofru minn ansjetà u depressjoni huwa ogħla minn pajjiżi oħra.